Għal darb'oħra il-Gvern spjega kif il-prezzijiet tal-fuel f'pajjiżna huma inqas minn dawk ta' pajjiżi qrib tagħna. Dan b'reazzjoni għal kummenti tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li kritikat lill-Gvern wara li kien hemm roħs fil-prezz tal-petrol u d-diesel. Fi stqarrija il-Gvern spjega kif statistika miġbura mill-Kummissjoni Ewropea turi bl-aktar mod ċar li l-prezzijiet tal-fuel f'Malta huma inqas minn tal-Italja. Filwaqt li f'pajjiżna il-petrol jiswa €42 kull litru, fl-Italja jiswa €57. F'pajjiżna il-prezz ta' diesel huwa ta' €35 kull litru, filwaqt li fl-Italja jiswa €47. Differenza wkoll favur Malta meta l-prezz lokali jitqabbel ma' dak fl-Ingilterra, fejn il-prezz tal-petrol huwa €47 u l-prezz tad-diesel huwa €54 kull litru. Il-Gvern qal li huwa verament ironiku li l-Oppożizzjoni li fil-leġislatura li għaddiet mill-Gvern kienet responsabbli għal żieda ta' 39 ċentesmu fil-prezz tal-petrol u 36 ċentesmu fil-prezz tad-diesel issa qed issejjaħ l-aħħar tnaqqis fil-prezzijiet tal-fuel bħala miżeru. Min April 2013, jiġifieri l-ewwel xahar sieħ ta' din l-amministrazzjoni, sal-lum il-petrol jiswa 9 ċentesmi anqas u d-diesel 5 ċentesmi anqas. Il-Gvern żied li kien biss gvern preċedenti li ħa deċiżjonijiet żbaljati fuq il-petrol u d-diesel illi waslu biex il-pis fuq il-familji Maltin u Għawċin biex jużaw it-trasport privat tagħhom tħalla jola. L-amministrazzjoni preżenti mhux biss irnexxilha tnaqqas dak il-pis iżda hija kommessa li fix-xhur li ġejjin taħdem għal aktar roħs u stabbiltà.